Brabta mad-deal tal-Lavin kien hemm żewġ okkażjonijiet fejn xi ħadd kellem lill-Ministru. Innota dan il-Ministru Owen Bonnici f'konferenza tal-aħbarijiet li fiha refera l-fatt li l-Awditur Ġenerali jgħid fir-rapport tiegħu li qabel tneħħew il-kundizzjonijiet fuq l-art fl-2009 tal-Marsovin kienu ftehmu mal-Ministru. Tant l-informaw b'dan lil Zarem Vassallo u eventwalment sar l-ewwel ftehim. Ftehim li kien wieħed illegali tant li sentejn wara nbagħtet ittra biex ikun irranġat u hemm kien wieħed kompromess, xi ħaġa li Zarem Vassallo konferma f'xhieda ġuramentata fil-qorti. Bħal fil-każ ta' xhieda ġuramentata fil-qorti, anke dwar l-ewwel ftehim dawk involuti ċaħdu l-ftehim mal-Ministru. Iżda l-Awditur Ġenerali jgħid li mill-mod kif ġew l-affarijiet hija l-istqarrija ta' Zarem Vassallo l-iktar li għandha kredibilità. Quddiem dawn il-fatti, il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif Jason Azzopardi qed jipprova jfarfar billi jgħid li huwa ma kienx il-Ministru. Iżda l-eks Ministru Tonio Fenek qal li kieku kellmu Zarem Vassallo kien jibatu għand Jason Azzopardi. Jason Azzopardi f'difiża f'jakka prova jgħid li mhux hu imma kien Tonio Fenek. Tonio Fenek l-bieraħ fil-gazzetti qal li ma kienx hu u kieku ma rikellmu Zarem Vassallo kien jibatu għand Jason Azzopardi għax l-affarijiet kien jieħu ħsiebhom kompletament Jason Azzopardi. U allura jekk Jason Azzopardi tipprova xi ħaġa bħal m'għamel libel lili għax jiena kull m'għamilt ikkwotajt ix-xhieda ta' Zarem Vassallo jekk irid ikun kredibbli jagħmel libel fil-konfront ta' Zarem Vassallo jew anke jekk irid imur jagħmel każ ta' sperġur, jiġifieri jmur lassa u jagħmel rapport fuq ġurament fals biex inkunu nafu jekk Jason Azzopardi verament xhux kredibbli fuq dak li jgħid u dak li qed jgħid jipprova jwassal il-messaġġ. Fil-konferenza tal-aħbarijiet tkellem ukoll in-nutar Ian Castaldi Paris li staqsa jekk Azzopardi kellux pressjoni biex jinqeda Vassallo, benefattur kbir tal-Partit Nazzjonalista. Fuq kollox fakkar li mid-Dipartiment tal-Artijiet bniedem wieħed kien hemm, Jason Azzopardi. Jason Azzopardi bħala persuna li kien responsabbli mid-Dipartiment tal-Artijiet għandu kien ikun jaf x'kienet isir, għandu kien ikun jaf x'direzzjoni kienet jagħti u żgur xi ħaġa bħal din għandu għal minnu joqgħod fuq dak li qallu l-Awditur Ġenerali li għandu jerfa' ir-responsabilità. Din hija xi ħaġa bil-fatti issa u allura jekk Jason Azzopardi mhux ħajerfa' din ir-responsabilità għandu allura l-kap tiegħu stess ikkeċċih mill-Partit Nazzjonalista.